Tnieda uffiċjalment il-kalendarju tal-programm popolari Marċi u Bandalori li jixxandar kull ġimgħa fuq Net FM mill-preżentatur Joe Ketkuti. Kalendarju li issa daħal fit-23 edizzjoni tiegħu grazzi għall-appoġġ tal-MP Nazzjonalista David Casa illi kontribwixxa għall pubblikazzjoni ta' dan il-kalendarju. F'diskors tal-okkażjoni Joe Ketkuti fakkar kif dan il-programm illum għandu mijiet ta' semmija. Programmi li jservi bħala pjattaforma għal każini tal-banda Maltin u Għawċin illi jkollhom ċans jesponu x-xogħol tagħhom matul is-sena kollha. Dan huwa xogħol frott il-ħidma u dedikazzjoni tiegħi li għal dan il-programm li nippreżenta kull nhar taħat fin-nofsija mal-Joe Bandalori programm li jservi ta' vetrina għal festi Maltin. Jalla dan il-kalendarju jkompli joħroġ biex inkomplu nsemmaw il-vuċi tal-banet Maltin. Min-naħa tiegħu l-MP tal-Partit Nazzjonalista David Casa irringrazzja lil Joe Ketkuti għall-impenn u l-professjonalità tiegħu sabiex jagħti leħen lill-kultura u lit-tradizzjonijiet Maltin, b'mod partikolari lill-każini tal-banda li huma ħafna l-qalbu. U għażiet jgħid il-Partit Nazzjonalista minn dejjem emmen u għadu jemmen fil-valuri li jsawru l-kultura Maltija. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Perċi Kalaxxone wkoll irringrazzja lil Joe Ketkuti għall-ħidma tiegħu f'dan is-settur, filwaqt li fakkar kif it-tnedija ta' dan il-kalendarju tasal eżatt fl-istess perjodu meta l-Festa Maltija ġiet rikonoxxuta bħala Wirt Dinji mill-UNESCO. Permezz ta' Joseph Ketkuti nuru l-apprezzament tagħna għall kontribut enormi li taw il-banet lokali lejn l-iżvilupp kulturali kif ukoll l-iżvilupp tat-talent li jkollhom il-diversi bandisti dejjem kien hekk matul is-snin u qed jibqa' hekk sal-lum. U mbagħad din is-sena partikolari meta l-Festi Maltin ingħataw rikonoxximent partikolari bħala wirt storiku dinji fuq livell dinji, nirrikonoxxu wkoll il-kontribut uniku li jagħtu l-banet fi ħdan il-Festi Maltin. Dan huwa statement mill-ġdid tal-Partit Nazzjonalista favur l-importanza tal-kultura u favur l-importanza u responsabilità li għandna lkoll li aħna dawn it-tradizzjonijiet li huma parti integrali min-nisġa kulturali Maltija nibqgħu nissostnuhom u nappoġġjaw kull ma jiġibhom il-qudiem. Preżenti għal din it-tnedija kien hemm fost l-oħrajn is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino, il-kellim tal-Partit Nazzjonalista għal volontarjat Graziella Gallia, l-ogħla uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista, kif ukoll rappreżentanti tal-Għaqda Nazzjonali Każini tal-Banda.